Fis-sena skolastika 2019-2020 l-edukaturi ta' bejn id-9 u l-11 sena fl-iskejjel sekondarju u dawk post-sekondarji f'Malta u Għawdex żdiedu b'26.7% meta mqabbel mas-sena skolastika ta' qabel li jfisser żieda ta' 165 għalliem. Dan ħareġ propju minn ċifri uffiċjali mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li juru wkoll kif l-għalliema fil-klassijiet u ħaddiema akademiċi oħra ta' kull sena jiġifieri mis-snin ta' qabel il-primarja għal livell terzjarju żdiedu wkoll b'3.8%, numru li ammonta l 9,670 edukatur. L-istatistika mbatturi kif it-tieni l-akbar żieda fis-sena skolastika li għaddiet kienet fl-għalliema tal-primarja b'22.2% jew 165. Min-naħa l-oħra l-NSO ippubblikat kif l-ammont ta' għalliema u ħaddiem oħra fl-iskejjel ammonta l 18,214, żieda ta' 4.5% meta mqabbel mas-sena ta' qabel. F'kummenti li tat il-Ministru tal-Edukazzjoni Justin Caruana dwar dawn iċ-ċifri qalet kif l-investiment li qed jagħmel il-Gvern f'dan il-qasam jidher li qed iħalli il-frott. Fl-aħħar 7 snin rajna żieda ta' 24% fejn jidħlu l-edukaturi u rajna żieda ta' 63% fejn jidħol staff komplementari. Dan inkludi dak l-istaff illi ta' kuljum isostni l-ħidma ta' l-għalliema tagħna bid-diversi professjonijiet u bid-diversi disċiplini. U għalhekk qed naraw kif dan l-investiment qed jattira wkoll ħafna għalliema. L-NSO tkompli turi li l-maġġoranza tal-edukaturi kienu nissa b'6,396 filwaqt li l-irġiel ammontaw għal 3,274. 84.4% tal-għalliema kienu qed jaħdmu full-time. Fis-sena akademika 2019-2020 kważi 16% tal-għalliema kellhom bejn 30 u 34 sena. Issegwi l-kategorija ta' bell 40 u 44 sena b'15.8%. Fl-istess sena ċifri tal-NSO urew li l-maġġoranza tal-għalliema kienu jaħdmu fl-iskejjel tal-istat bi kważi 7,300 edukatur. 1,513 il-edukatur kienu fl-iskejjel tal-Knisja u 903 fl-iskejjel tal-privat. Fejn jidħlu l-ħaddiema fl-iskejjel li ma jgħalmux iċ-ċifru juru li dawn ammontaw għal madwar 8,500, sezzjoni li wkoll żieda. Intant in-numru ta' LSCs fis-sena skolastika msemmija kien ta' 4,209.